Id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, l-Professur Joe Falzon, f'kummenti ma' One News spjega li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma li taħallsu l-familji u n-negozji Maltin mewċin huma fost l-aktar għoljin fl-Ewropa u fiż-żona euro. Min analiżi li jagħmel il-Professur Falzon ħareġ li f'pajjiżna kont tad-dawl ta' familja medja fl-aħħar 8 snin ogħla b'mod sostanzjali. Aħna l-familji din ħallsu qisu 26% aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. U bħala żieda kellna l-aktar żieda għolja, ġifieri jekk familja medja kienet tħallas 100 euro fl-2004, fl-2011 da tħallas 254 euros. Il-Professur Joe Falzon jispjega li l-Gvern qed jiċċarġa lil familji Maltin bir-rata ta' aktar minn 16 ċenteżmu fuq kull unit dawl u jgħid li din hija t-tieni l-aktar rata għolja fl-Unjoni Ewropea. Spjega li Ċipru biss għandhom rata ogħla minn ta' Malta fuq kull unit dawl, iżda dan għaliex sploditilhom il-power station u għalhekk kellhom problemi fil-ġenerazzjoni tal-elettriku. L-istess problema ta' prezzijiet għolja ħafna jispjega d-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija qiegħda fuq il-kontijiet tad-dawl li taħallsu n-negozji Maltin. Il-kumpaniji tal-manifattura, l-hotels, il-restaurants, kull min juża d-dawl. Speċjalment l-aktar problema dawk li esportaw. Fit-2004 il-negozju kienet il-kost kien 6.2 cents per unit. U datela għal 18 cents fl-2011, ġifieri kważi triplu. Id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija jispjega li kumpaniji f'Malta qegħdin iħallsu d-doppju ta' kemm qed iħallsu kumpaniji fil-Ġermanja u li dawn il-kontijiet qed jaffettwaw il-kompetittività tagħhom. Il-Professur Joe Falzon fakkar li kollox irid jittieħed fil-kuntest tal-fatt li l-pagi tagħna huma fost l-aktar baxxi. Jekk aħna l-pagi tagħna huma minn ras għal ras jisom nofs il-Ġermanja, tajjeb imma l-kontijiet tad-dawl tal-familji tagħna mhumiex nofs tal-Ġermanja, imma huma jew mhumiex nofs tal-Unjoni Ewropea, imma huma 25% aktar expensive mill-Unjoni Ewropea.